l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Raġel ta' 31 sena minn Raħal Ġdid tressaq il-qorti akkużat li prova jsuq bil-karozza l fuq uffiċjal tal-Pulizija filwaqt li ma mexxix ma' ordnijiet li nata minnhom f'San Pawl il-Baħar. L-akkużat mar min jeddu l-assa tal-Pulizija wieġeb li mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih mill-prosekuzzjoni. Il-Maġistrat tal-Assa laqgħet talba l-ħilsi mill-arrest min-naħa tad-difiża fuq diversi kundizzjonijiet. Sirjan ta' 29 sena li joqgħod ħalqor minn żamma arrestat wara li allegatament ipprova jgħin persuna tidħol Malta illegalment. Il-ħadd filgħodu fil-qorti l-prosekuzzjoni mexxija mill-Ispettur Zachary Zammit spjegat li l-akkużat ġie arrestat ix-xahar li għadda wara li l-Pulizija rċevit informazzjoni li l-akkużat huwa involut f'attivitajiet terroristiċi. Intqal ukoll li din l-informazzjoni ma waslet imkien u għalhekk l-imputat ingħata l-ħelsi mill-arrest, però l-Pulizija komplet bl-investigazzjonijiet. L-ispettur qal li meta l-imputat ġie arrestat għat-tieni darba fil-pussess tiegħu instabu żewġ passaporti Maltin li allegatament kien se juża biex imur lejn il-Ġermanja. Wieħed mill-passaporti kien ta' qarib tiegħu. Mill-investigazzjonijiet li saru ġie maħsub li l-pjan kien li l-akkużat kien qed jippjana li jbih il-passaport lil xi ħadd waqt li jkun imsiefer biex ikun jista' jidħol Malta illegalment. L-imputat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. L-avukati difensuri talbu l-ħelsi mill-arrest wara li saħqu li meta l-imputat ingħata l-libertà provviżorja huwa mexa mal-kundizzjonijiet imposti fuqu. Wara li semet is-sottomissjonijiet il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Noel Bartolo ċaħdet it-talba għal ħelsi mill-arrest.